Jum il-missier, jum li għal kull individu għandu sinifikat partikolari. Uħut jiftakru f-missierom li madux maħħom, uħrajni ċelebraw mawlidom, u għal xi uħut tfisser esperjenza ġdida. One News żar is-sala tal-maternità fl-Isptar Mater Dei, fejn sa tard wara nofsinhar kienu twieldu tliet subien. Tkellimna ma' Antonio u Claudia, koppja li saru ġenituri għall-ewwel darba, hekk kif propju f'jum il-missier wasal f'din id-dinja iċkejken Aiken. Fissru dan il-jum aktar speċjali għalihom għax it-tnejn huma tilfu lill-missierhom. Ħafna u bħalissa l-ewwel ġurnata tiegħi tal-ġurnata ta' missier u hija ġurnata speċjali immens. Aħna għatnej li aħna tkellifna l-missierna u għalina jfisser iktar. Gordon u Danisja, koppja oħra li saru ġenituri għall-ewwel darba f'dan it-tmiem il-ġimgħa, sqarrew li jum il-missier ta' din is-sena huwa iżjed speċjali u l-missier qal li matul ħajtu jixtieq li kemm jista' jkun lill-ibnu li hemm ibgħedu mill-ħażen tad-dinja. Dan il-jum huwa speċjali ħafna lija li ssir missier għall-ewwel darba li żbarrek għalli jista' jkolli u jista' jtinilmu lej u żgur u żbarrek għalli tatni l-mara wkoll. Tal-lim tajjeb u niprofa nkun missier eżemplari bħalma kien missieri u niprofa nbiedu naqam l-ħażin u li għaw fil-ġodi d-dinja. U hekk kif dawn ulied bdew iduqqu l-frott tal-imħabba li jafu jagħtu l-missierijiet, oħrajn ma jistgħux jagħmlu l-istess u fakru l-memorja ta' missierijiethom permezz ta' żjara fiċ-ċimiterju. Titlef il-missierek hu hija xi ħaġa tradizzjonali tal-familja li fil-fatt hu. Il-missier u għal-kap tal-familja u ma jintesaqat fuq. Dak il-bniedem li dajem tani l-eżempji tajba fuq ix. Rrit nimxi u li tani li u dajem u rinitri kif għandi niffaċċja ruħi mal-ħajja, bazzikament. Issa la madux magħna l-lum ġejt biex nagħti r-rispett tiegħi ta' dak kollu li għamel miegħi speċjalment. F'jum il-missier kif hi tradizzjoni, il-Presidenza organizzat quddiesa b'Ratt il-Ħajr għall-missierijiet fil-Palazz ta' San Anton. Il-President ta' Malta George Vella, li huwa missier ta' tliet ulied u nannu ta' seba', tkellem magħna dwar xi jfisser l-irwol tal-missier fil-familja tal-lum u kif ma' żminijiet il-familja tradizzjonali ħadet xejra differenti. Wieħed irid jifhem li rridu nikkunsidraw dawn l-istess ħaġa llum il-ġurnata. Aħna nemmnu wkoll jekk inti għandek tnejn biex tirġiġ biex nisa li qegħdin ħobbu xuxin u ma frabta matrimonjali bejniethom dik għalija familja wkoll. Dr. Vella qal kifu jemmen li għalih mhux min jagħmel il-familja iżda x'jagħmel il-familja fosthom ir-rabta sinċira ta' mħabba li jkun hemm bejn in-nies involuti, l-impenta bejniethom biex jieħdu ħsieb lil xulxin u anke r-responsabbiltà li għandha tintrefa bħala membru fl-istess familja. Mistoqsi xi jfisser għalih li għall-ewwel darba qed jiċċelebra jum il-missier bħala l-missier ta' dan il-ġens. Dr. Vella qal kif hemm bżonn li kull wieħed u waħda minna nadru aktar lil xulxin u ninaqdu fl-imkien. Hemm ħafna qasmiet fuq opinjonijiet, fuq politika, fuq ħafna affarijiet oħra. Jien nemmen li wieħed fil-waqt li jżomm id-differenzi tiegħu jiddefendihom għand bid-dritt kollu. Professess għandu jirrispetta il-ħadd ieħor li ma jaqbilx miegħu jew il-ħadd ieħor li addirittura jikkritikah. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.